Hemmhekk segwejna il-kanzunetta ta' Ċipru mill-Eurovision ta' din is-sena. Infakarkom li aktar informazzjoni dwar il-Eurovision, anka kif ser ikantaw fl-imma l-ewwel semifinali, l-imma pajjiż fl-ewwel semifinali, l-imma pajjiż fit-tieni semifinali, anka fejn ser tkanta Malta. Tistgħu issibuha fuq espresso.com.mt il-website tagħna hemm sezzjoni relatata mal-Eurovision. Nixtieq nirringrazzja lil Leiden li jieħu ħsieb din is-sezzjoni wassal ħafna informazzjoni. Bħalma nirringrazzja lit-tim kollu ta' espresso.com.mt fi eżempju il-kokijiet li jagħtuna r-riċetti biex intellawhom fuq din il-website. Anthony Baldacchino li jikteb diversi artikli, Luke Borch li jħossib ċertu uploads, Clayton Saliba, it-tim kollu li naħdmu biex inwasslu aktar il-kelma tagħna għalikom l-espressini illi tkunu qegħdin issegwu dan il-programm u tkunu qegħdin taqraw ukoll l-artikli fuq espresso.com.mt. Intant fidejja għandi aħna tafu li kuljum ikonna diversi kokijiet hawnhekk mill-programm, waqt il-programm kokijiet minn restaurants differenti, kokijiet professjonali li l-linja tagħhom hija dik. Però hawnhekk għandi fidejja ktieb. U nixtieqkom illi jekk bħalissa din tagħmlu xi naqra faċendi jew jiena faddejjin forsi b'xi ħaġa għax hawn min ma jsegwunix biss mid-djar, u min isegwuna mid-djar tal-anzjani, minn postijiet, minn kwienet, minn fuq ix-xogħol. Issa fuq naqra, u għatu każ din l-informazzjoni li se ngħaddilkom. Fidej għandi ktieb ta' riċetti faċli u bnini illi jagħmluhom il-ħaddiema soċjali, ġifri social workers. L-għonet nil-qamiej l-remenda, unek għedin taraw anka il-qoxra ta' dan il-ktib, il-poster tal-promozzjoni għal dan il-ktib, jismu l-ikla it-tajba, riċetti faċli u bnini mill-ħaddiema soċjali tas-servizzi tas-saħħa tal-Aġenzija Appoġġ. Uħdej għandi l-remenda, Borġ Grek li Assistant Director fl-Aġenzija Appoġġ, nsellimlek Nsellimlek, Wayne. Bonġu, grazzi li tinsab maħna. U konna din nejdu naqra ta' kelma jina u remenda fuq dan il-ktib li fl-opinjoni tiegħi huwa ktib vera professjonali. Ġifri bil-istampi, il-mod ta' kif inhu mqassam, bil-metodu. Issa nurukom partijiet minnu tajjeb, huwa bil-Malti. Ejd li naqrimma dwar l-ideja ta' dan il-ktib, għaliex is-sabiħ tiegħu huwa illi huwa miktub, ir-riċetti huma miktub ara fimx tajjeb. Mill-ħaddiema soċjali, ġifri mis-social workers. Ekku. L-idea tiegħu kienet l-ewwel qed ħanibdew minn hekk. L-Aġenzija Appoġġ għandha madwar 50 servizz differenti li bħalma forsi kulħadd jaf aħna ngħinu familji, tfal u l-komunità in ġenerali. Issa, meta aħna nkunu qegħdin nidħlu fid-djar tan-nies, nibdew nirrealizzaw illi hemm tfal illi għandhom id-diffikultajiet tagħhom. U allura xi kultant ikollhom bżonn ftit għajnuna illi aħna nixtrulhom xi affarijiet biex ikunu jistgħu ikollhom l-affarijiet bażiċi fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Fil-fatt qabel issa nibdew nuru l-ktieb u anke xi riċetti li hawn hawnhekk. Għal min ma jafx jeżisti fond għat-tfal, Children's Funds. Jiġifieri dak li qed tgħid remenda hawnhekk hija li meta pereżempju jkun hemm ċertu bżonnijiet għal ċertu tfal illi forsi għaddejjin minn żminijiet diffiċli jew nkella minn ċertu diffikultajiet, hemm fond. Pereżempju waħda mill-inizjattivi sabiħa li qed issir ta' kull sena forsi ġieli smajtu biha li hija mtella wkoll mill-Children's Funds hija l-ħolm ta' tfal fi żmien il-milied. Li dik bdiet bħala idea u issa kibret. Li pereżempju naf ikun hemm naf tifel jew tifla partikolari li naf jixtieq rigal partikolari u hemm dan il-fund, il-Children's Funds, illi jgħinuhom. Din hija wkoll inizjattiva mill-esperjenzi tiltaqgħu magħhom, mhux vera? Eżattament, ġifieri ħafna drabi aħna nkunu qed immorru fid-djar u parti mix-xogħol ta' social workers, apparti li jagħmlu xogħol kbir ovvjament mal-familji, ikunu wkoll li jgħinu lin-nies anke fuq dak li ngħidulu l-Ingliż għandu l-kelma budgeting, kif jiena nista' anke nagħmel xirja bil-għaqal biex insajjar ikel bnin għall-familja tiegħi u fl-aħħar mill-aħħar ma jifdal li anke nkun nista' nġemma xi ħaġa. Ġifieri minn hemmhekk ġiet l-idea illi kif nistgħu aħna ir-riċetti li nsajru ta' kuljum, ġifieri dawn mhumiex riċetti ta' barra minn hawn, huma riċetti li jsajru social workers huma stess fil-familja tagħhom jew inkellem ukoll riċetti li huma wirtu fil-familja, ġifieri n-nanna l-bużnanna kienet issajjarhom u huma xtaqu illi anke jgħadduhom. Issa forsi ħafna nies
jgħidu mela dawn huma riċetti tad-dar. Ekku. Riċetti li nistgħu nagħmlu Ekku, riċetti faċli wkoll. nistgħu nagħmlu id-dar Eżattament. u faċli. Semmejt il-budgeting, semmejt ċertu riċetti li forsi ltqajtu magħhom, ċertu ekel li ltqajtu magħhom. Jista' jkolli f'ċertu familji u intom tmissu magħhom dawn is-sitwazzjonijiet l-affarijiet sempliċi li huma l-familji oħra. Ekku, ma jkunux U sempliċi. ma jkunux daqshekk għalihom. sempliċi għal ċertu familji li jkunu għaddejjem minn ċertu Eżattament, diffikultajiet. Ġifieri li forsi inti li qed issegwina bħalissa, inti li qed issegwini bħalissa li fil-għaxija għamilt plattaġin u tmajt il-familja, jew għamilt mortan tal-laħam u xtrajt biċċa laħam u sajjar tal-familja, hija parti mir-rutina ta' kuljum. Għal ċertu familji jista' jkun laqas ikollhom finanzi, flus, budget biex jixtru l-ikla ta' filgħaxija u dawn huma esperjenzi li taqgħu magħhom. Dawn huma esperjenzi reali ħafna u anke speċjalment fejn jidħol il-Mart. Ġifieri forsi xi ħaġa li ma semmejtx hija li aħna wkoll nintaqgħu ma' familji u għalhekk anke l-ħaddiema soċjali tas-servizzi tas-saħħa li huma stess jintaqgħu ma' familji li dawn kienu familji li qegħdin jiffunzjonaw, però f'daqqa waħda il-persuna li kienet qed taħdem illi kienet qed taqla lejxin tal-familja spiċċat b'marda terminali, b'marda twila u din il-familja bit-tfal żgħar trid tibqa' għaddejja qed tgħix din is-sitwazzjoni dassew diffiċli. Fl-istess ħin jekk hemm it-tfal iż-żgħar jridu jibqgħu għaddejjin bil-ħajja tagħhom. Imma f'daqqa waħda l-introjtu waqafu, allura ikollhom bżonn dik l-għajnuna anke min-naħa tagħna. Remenda fuq l-iskrin qegħdin naraw in-numru tat-telefon Ekku. fejn jistgħu iċemplu. L-ewwel net ktib tar-riċetti qatt ma huwa mitluf. Eżatt. Fil-kċina qatt ma huwa mitluf. U dejjem għandek bżonn Ġifri idea ġdida jiena x'ħassajjar. sinċerament ma nafx insajjar, ġifri gravi ħafna fil-kċina kollox naf nagħmel id-dar imma fil-kċina gravi ħafna imma ktib tar-riċetti qatt huwa mitluf Ekku. li jkun fil-kċina tiegħek. Mela hawn nisfel, hawnhekk araw. Edin taraw il-numru tat-telefon fejn tistgħu iċċemplu. Ma nafx tafux bl-amment Remenda. Naqa diffiċli biex niftakru bl-amment, però apparti dak il-numru 992821 Għaxi mhux naraħ bil-bot. 38 jekk qed nara sewwa, però wkoll Hawnhekk hawn il-numru tajjeb. il-number 22959,000 li huwa n-numru tal-appoġġ jew inkella jistgħu anke jidħlu fil-paġna tagħna ta' Facebook Appoġġ Children Funds, hemmhekk iħallu l-kuntatt tagħhom u aħna nkunu nistgħu nkellmuhom lura u niftehmu biex anke jkunu jistgħu jiġbru. Tafal fejn nagħtikom dan in-number ħbieb, ħalli jekk tixtiequ iċċemplu biex takkwistaw dan il-ktieb illi jiswa 10 euro biss, u xek Remenda. U għandu paġni, ġifri kif edin taraw, għandu il-fuq minn mit riċetta. il-fuq minn mit riċetta. Issa dan mhux xi riklam, anzi daw l-10 euro qed imorru f'dan il-fond. Qed imorru dan f'dan il-Children's Funds. Tajjeb, biex tgħinu l dawn it-tfal li jkunu għaddejjin f'diffikultajiet. Ġifieri intom tkunu qegħdin takkwistaw dan il-ktieb ta' riċetti illi huma riċetti bnin, riċetti għall-familja kollha, riċetti sempliċi. Tajjeb, u tkunu qegħdin tgħinu għal dan il-fond ta' tfal. Ġifieri napprezza ħafna jekk tieħdu nota tan-numru tat-telefon, tixtru dan il-ktieb tar-riċetti biex ikun fil-librerija tagħkom fil-kċina u tkun qegħdin tgħinu wara kollox. Ekku, u xi ħaġa interessanti wkoll fuq dan il-ktieb hija li meta aħna konna qegħdin nippreparaw dan il-ktieb, għamilniha mast li nkunu qed nużaw kliem Malti u kliem li forsi inqata' ftit mill-vokabolarju tagħna. Kemm hu diffiċli xi kultant Iva. Għax aħna per nagħmlu riċetti kuljum. Eżatt. Ġieli ċertu ingredienti ma nkunux nafu. Ekku. Però anka fuq wara ta' dan il-ktieb mbagħad għamilna il-kelma bil-Malti u translation tagħha mbagħad bl-Ingliż ħalli dak li jkun li forsi jiena pereżempju kelma tiġini f'moħħi hija l-ħafur. Illi jiena meta qaluli qed tgħoddi x'inhi il-ħafur. Imma mbagħad skoprejt li hija loads, ġifieri apparti li hemm ir-riċetti wkoll. Fejn qegħdin daw qegħdin fuq wara. Mela daw forsi nżomma ma xi jgħinuni ħafna ara. Ara sibas l-ispnot għax darba kellna pereżempju meta kellna nsebex xi kultant ma tkunx taf bil-Malti. Mela kif qed tgħid Remenda hawnhekk il-ktieb huwa bil-Malti. Pereżempju ara, sidra tat-tiġiġ bil-panura. Għandek il-dinja il-ħaddima soċjali, il-selmu mela lil-Merjen qasam, għandek l-ingredienti. U s-sabiħ ukoll huwa li għandek il-metodu. Eżattament. Ġifri ta' kif trid tagħmlu, ġifri xi ħadd bħali li forsi għadu ħafna lura fil-kċina għandu l-metodu ta' kif jagħmlu. Xi ħadd bħalek illi forsi għandek esperjenza fil-kċina s-sajjer ta' kuljum
Fejt ħanara naqra idejat Eżattament. illi jen fil-ktieb. Proset, ġifri idea brillanti ħafna milli nista' nara remen daw minn kollox, ġifri Ekku. ikel li tista' tużaħ bħala starter, ikel li tista' tużaħ bħala main Main course. course, hemm deserti, hemm brownies. hemm anka xorb li tista' tipprepara meta jkunu ħajġu anka forsi jkollok xi mistednin. U hemm ukoll għal staġuni differenti, jiġifieri hemm Gatto għal għall-miliet, bil-galettini. hemm għadu kemm għad-dal-Easter għall-Easter ukoll, jiġifieri hemm riċetti letteralment għal kull żmien tas-sena li nkunu għaddejjin minnhom. Ħbib, din hija inizjattiva mill-Aġenzija Appoġġ f'isem Children's Funds. Nitlobkom tgħinuhom. Ġifri dan mhux ktieb li ħassibu f'xi ħafna ħwienet għaliex ovvjament hemm l-ispejjeż tad-distribution, eċetera, allura biex jinżamm prezz baxx. Ġifri daw għamlu dawn ir-riċetti b'idejat tagħhom. Ġifri ma tħallsux, mhux xi ħadd li jinnaf tħallas biex jagħmel il-riċetti. Allura l-prezz huwa biss 10 euro, tkun qed intejnu dan il-Children's Funds. Nixtieqek tispjegana naqra dawn il-fondi kemm huma importanti remenna. Ara, aħna madwar kull sena ngħinu madwar 300 tifel u tifla. Issa l-Aġenzija Appoġġ ovvjament tkun qed issegwi eluf kull sena, però aħna nkunu qegħdin naqbdu dawk it-tfal li verament għandhom id-diffikultajiet. U min huma daw it-tfal? Dawn huma tfal jew illi qegħdin jgħixu il-bot mill-familja naturali tagħhom. Illa li aħna jkollna ċirkustanzi li tfal ikunu jridu forsi jittieħdu minn mal-familja jkunu qegħdin jew ma' foster families jew inkella anke f'istituzzjonijiet oħrajn. U daw it-tfal ikollhom il-bżonnijiet tagħhom ukoll. Jew inkella tfal li għadhom fil-familja qed isir minn kollox biex daw it-tfal jibqgħu fil-familja, però hemm bżonn l-għajnuna. Pereżempju, tkun ħatibda l-iskola jkun hemm bżonn ftit għajnuna nafu l-ispejjeż tal-stationery, l-uniformijiet li jkollhom bżonn u ħafna drabi u jindi dejjem ngħidha, dawk in-nies li huma vera fil-bżonn huma l-inqas nies li jitolbuk. Ġifieri dawn ikunu nies li forsi jkunu qegħdin fiskiet u mbagħad ibatu u meta eżattament. U meta social worker tmur fil-familja aħna ovvjament bil-kuntatt kontinwu li jkollna inkunu nafu id-diffikultajiet li huma jkunu għaddejjin minnhom u jkun għalhekk li huma jresqu mbagħad is-social workers irresqu anka għall-attenzjoni tal-fontana ċertu diffikultajiet. Ikollna pereżempju tfal illi jkollhom problema ta' imġiba. Tfal li forsi jkollhom bżonn terapija speċjalizzata. Llum il-ġurnata nafu li hawn ħafna terapija illi qed tingħata u anke tingħata b'xejn u ħafna tfal imorru tajjeb ħafna, però mhux kull terapija hija adattata għal ħtiġijiet ta' tfal. Ġifieri pereżempju, is-sena oħra għamilna esperiment żgħir bej ġiex tfajliet illi it-terapija li pruvajna kienet terapija biż-żwiemel. Illi aħna nużaw l-annimali, nużaw iż-żwiemel biex nippruvaw naraw improvement fl-imġiba tagħhom. U din it-terapija ħadmet. Jiġifieri aħna nkunu qegħdin nippruvaw anka metodi ġodda, ħsibijiet ġodda ta' kif nistgħu ngħinu l-imġiba ta' daw it-tfal li fl-aħħar mill-aħħar daw it-tfal qed jikbru u l-antana huwa li anke meta jispiċċaw l-iskola jkunu jistgħu jidħlu f'impjieg forsi jew jikomplu jistudjaw. Issa forsi dak li jkun remen daħalli anke nikkonkludi ma biex anke telespettaturi jifhmu naqra dan il-ktieb u l-fondi fejn qed imorru. L-Aġenzija Appoġġ hija aġenzija governattiva. Eżattament. Ġifri l-fondi tagħha jiġu ovvjament mill-gvern, mit-taxxi tal-poplu Malti Wawċi. Allora dak li jkun jgħidlek allura l-Aġenzija Appoġġ għalfejn fetħet dan il-fond u qed tiġbor ċertu fondi, dawn huma extras, mhux Eżattament, dan huwa bħal ċertu extra. ħolm ta' tfal, Ekku, pereżempju tal-milied, ekku. li safejna fijena dawn il-ħolm jitwettqu kollha. Kollha. Ġveri, ġifieri fil-żmien il-milied jekk ikun hemm xi ħadd li jixtieq pereżempju jnaf laptop, jinstab xaħat li jiprovdi dan il-laptop għal dan it-tifla jew dan it-tifla. Ġifri dawn il-ħolm hemm website li vera u ma joħroġ l-ebda 1 cent. Le, u fl-2017 ġifieri kellna rekord assolut u minn hawnhekk nixtieq nieħu anke l-opportunità li nirringrazzja lil kulħadd illi fi żmien 10 ijiem il-ħolm kollu illi kien jgħid fuq il-website ġie mwettaq min-nies. U dan il-ktieb għalhekk nixtieq li jkun suċċess. Ġifri hija l-ewwel edizzjoni u xek, ġifri l-ewwel darba u nixtieq li jkun suċċess. Ġifri ħudu nota tan-numru tat-telefon hawnhekk għal darba oħra qed norikom il-qoxra ta' dan il-ktieb li mimli ħafna u ħafna riċetti u nixtieq li jkun suċċess għaliex iktar ovvjament ma jinbijaw, iktar dan il-fond jizdiet. Allura ħudu nota tan-numru tat-telefon tistgħu ċemplu, nafx jistgħu ċemplu anke issa. Jistgħu iva jistgħu ċemplu issa ukoll anke n-numru tal-appoġġ 22959 tiċemplu jħallu d-dettalji tagħhom u aħna mill-ewwel nirritornaw it-telefonata tagħhom għal min għandu aċċess għall-internet ukoll fuq il-Facebook page Appoġġ Children Funds jaħallu l-messaġġ tagħhom hemmhekk u aħna nikkuntattjawhom lura. Infakkar li l-prezz tiegħu huwa biss ta' 10 euro u din l-10 euro ser tmur kollha
għal dan il-fond, il-Children's Funds. Remenda, grazzi. Grazzi lilek, Illi Miral. ġejta hawnhekk waqt il-programm tagħna Espresso, titkellem dwar dan il-ktieb. Jiena ħbieb, sinċerament bħalkom, ġifri nieħu pjaċir nisma' l-informazzjoni, ġifri li kieku mhux għax ġiet remenda hawnhekk ħankun onest laqas konna fbih dan il-ktieb. Għadu frisk, għadu frisk. Ġifri, grazzi li ġejta hawnhekk waqt Grazzi. Espresso, għaliex bis-saħħa li ġejta hawnhekk inti llum ħafna tal-ispettaturi saru jafu Ekku. b'dan il-ktieb. Xerdu l-kelma jgħidu lil ħudkom li ħbib tagħkom isma' xrajtu l-ktieb tar-riċetti lil fond tiegħu lill-flus tiegħu timorru għal fond ta' tfal ħalli nkomplu nkabru il-fond u nxerdu l-kelma. Grazzi Remenda Grazzi mill-qalb li lilek. kont magħna dalodu waqt il-programm Espresso sa dan it-tant aħna ħammorru għal ftit minuti ta' riklami. Importanti ħafna li dejjem ukoll tissapportjaw lil dawk kollha li jgħinuna fil-programm ta' Espresso. Wara ser nieħdu xi telefonati għal kompetizzjoni ta' l-oġġett misterjuż. Ibqgħu magħna.